L-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem l-MA wissiet li jekk il-kumpens tal-għoli tal-ħajja magħruf bħala il-kola ikun qoli ħafna dan jista' jkollu effetti negattivi. L-assoċjazzjoni qalet dan fid-dokument tagħha bil-proposti għal budget tas-sena d-dieħla. L-impjegaturi qalu li żieda kbira fil-kumpens tal-għoli tal-ħajja jista' jwassal għall-għoli tal-ħajja minħabba ftehimiet kollettivi li jistgħu jiġu reveduti biex jollu il-pagi tal-ħaddiema. Dan minħabba li żidiet fil-pagi mhux imqabbla ma' żidiet fil-produttività tal-ħaddiema iwasslu għal pressjonijiet inflazzjonarji li waslu biex jollu il-medja tal-prezzijiet tal-prodotti biex tkun koperta iż-żieda fil-paga. L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem qalet li jekk ikun hemm żieda kbira fil-kumpens tal-għoli tal-ħajja dan jista' jwassal biex il-kumpaniji ikollhom nuqqas fil-profitt jew inkella inaqsu il-kompetizzjoni ma' kumpaniji internazzjonali.